indifferenti. Din kienet ir-reazzjoni tas-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Said quddiem il-fatt li 4 Ljuni u Pantera ilhom maqfulin frazzett fin-naxxar mill-ewwel ta' Jannar. Huwa propju għalhekk li tlieta s'issir protesta organizzata mill-programm Vuċi għall-Annimali u li hija appoġġjata minn iktar minn 20 organizzazzjoni oħra. Iżda minkejja li din is-sitwazzjoni ġabet kritika enormi anka internazzjonalment. Is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Said kienet indifferenti, tant li mitluba mill-ġurnalisti ta' dan l-istazzjon għal sempliċiment kumment għażlet li tibqa' mixja u ma twieġeb xejn. Għada se tkun qed issir protesta minħabba li l-juni għadhom maqfulin, x'inhuma l-kummenti tiegħek? Intant il-protesta bl-isem ta' Roaring for Freedom se tkun qed issir it-tlieta quddiem l-Uffiċċju tad-Direttorat tal-Veterinarju, il-VRD, fis-6:15 flaxija u l-organizzaturi qed jappellaw lil dawk kollha li għandhom l-annimali għal qalbhom sabiex ikunu preżenti u jsemmaw leħinhom.